Dan il-program ġej miġjub lilkom grazzi għal Derek Garden Center u blajnuna ta' Fenicia Hotel. Il-program fil-ġnien Mamelo, għedib dan il-ġnien verament sabi, dawn il-sigġar u dawn il-pjanti, din il-dura kollha li verament rilassana. Kif tinsab, kif tħossok Melo? Jiena ninsab tajjeb, anzi bħalissa mhux tajjeb, jiena bħalissa qed ġurġenna tal-art ġewwa. Ġurġenna tal-art. Jien meta titfana qalb is-siġar u qalb il-pjanti inkun qiegħed fis-seba' kif jgħid il-Malti vuol diri. Eżatt, ma mhux għalik biss naħseb għal ħafna min-nies għal dak kollha li jħobbu l-ġonna, jħobbu l-dura, ovvjament jieħdu gost f'dan l-ambjent. Ovvjament ħafna tal-ispettaturi qegħdin isegwu dan il-programm tiegħek biex jitgħallmu aktar u aktar kif iżommu l-ġonna u kif ukoll jieħdu ħsieb il-pjanti bl-aħjar mod possibbli. Illum se tkellimna fuq is-siġar. Mhux hekk? Is-siġar vera minn żbieħ, jagħtu dera sabiħa wkoll il-ġonna Maltin, isibu ħafna siġar u xek fil-ġonna Maltin. U forsi tista' tintroduċi dan is-suġġett tal-lum. Jiena naħseb li ġinien mingħajr siġar, anzi ħanbidel l-iklim. Jiena naħseb nista' ngħidlek li naħseb li pajjiż mingħajr siġar m'għandek xejn. Eżatt, m'għandek xejn. Hija n-natura, hija n-natura, in-natura m'hawnx isbaħ minnha u naħseb jiena is-siġar. Ġu ġnien, is-siġar ġu t-torħoq, is-siġar fil-kampanja, is-siġar fil-widin, is-siġar kullum kien jagħmlu parti mill-ħajja tal-umanità naħseb jiena u mingħajrhom ħadd m'għandu xejn. Jagħtu l-ossiġenu, jagħtu rilassament. Jiena ma nafx, jiena veru fanatiku tas-siġar ħlajtek u tal-pjanti, imma jiena kieku kelli noqgħodek bil-qiegħda sa xi tliet siegħat ħarx li s-siġar hekk qisni qiegħed fis-seba' sema. Għaliex? Ma nafx. Għax jien ma naf. Ma tafx veru forsi, ma tafx tesprimi għax tant tkun qed tieħu gost tajjeb, imma vera m'hemm xi ħaġa li tirrilassak. Però naħseb hawn Malta niqsin ftit mill-ħdura mis-siġar u xejn. Niqsin ħafna mis-siġar hawn Malta. Għaliex għax naħseb jiena fi żmien l-antik kien hawn siġar, naħseb is-siġar dak iż-żmien ta' żmien l-antik bi ngħidlek wara qed ngħidu l-aħħar 100 sena l-hawn. Forsi siġar li nqerdu ma ġewx daqshekk imħawlin. Kien hawn minn dejjem il-kultura li jitħawlu s-siġar jekk tmur pereżempju tara l-busket u tara ċertu anki palazzi u djar antiki u ġonna antiki li forsi kien għamlu grammastri ta' Malta f'żmien l-antik u ma dejjem kienu jintroduċu s-siġar għax kif qed tagħmel kienha bla siġar m'għandek xejn, ifhimni l'għandek la jiġi l-maltemp, la għandek l-ossiġnu, la għandek l-ambjent sabiħ, is-siġar huwa importanti. Illum daw l-aħħar snin nista' ngħidu li bil-medja, bl-edukazzjoni, anke l-edukazzjoni li tnedatu l-ulidna ġu l-iskejjel, programmi bħal kif nagħmlu aħna u programmi fuq ħafna programmi stazzjoni televiżivi lokali, stazzjoni televiżivi anke barra minn Malta narahom ħafna jagħtu l-importanza kbira fuq l-ambjent u fuq is-siġar. U nista' ngħid li dawn l-aħħar snin daħlet awareness kbira vol diri li s-siġar dejjem qed jiġu imħawlin iktar, biss tista' tgħid illum kull min għandu biċċa ħamrija qed iħawel is-siġar. U pjanti u fjuri qed tidħol kultura tagħna fordin li jitħawlu daw it-tip ta' pjanti u anke daw it-tip ta' siġar imqataw lok ħafna ta' improvement xi jsir fordin qed għandna ħafna postijiet għadhom vojta, ovvjament dawn kollox qed akkost għax daw is-siġar illum xejn mhux xejn kollox jiswa l-flus fordin, imma tajjeb li min investi fis-siġar u proġetti li jsiru importanti li l-mantiniment wara jibqa' jsir inutli li jinħawlu siġar ġu postijiet pubbliċi, jinnaf ġu widin, ġu ġonna btana, jew fil-qsari, u nabbandunaw, u għadnu bkwa, zen permeta, jisek għandek l-annimali, u taħqru, ma tux xsibu, u li s-sija s-sġar, jifimni, billi wieħed jaqbad jitjom ftit ilma, ma xsibx li hija xaġa ta' barra minnaw, u għas s-sġar jimmaturaw ruħom, u mbagħad ovvjament jifendu għal rashom, ma jfissirx
li jek nejnu għobli ma muxħeħidu għost, ma jifendu għarrasom, użgur, tiħu r-rizultat, il-rizultat tal-prodott li tkunet tagħmel. Jien pereżempju, xaħġa toġobna ħafna, jiġu nara ħafna speċjalment, mal-lokali, mal-Maltin u Awċini, hija popolari, ma mhux daqshekk popolari, ma l-iktar popolari mal-barranin. Kull ħafna barranin li jiġu anki jgħixu hawn Malta, u l-ewwel ħaġa jagħmlu lek kellhom tarbija, jisħawlek siġra ġuddar. U jgħid dik għandha żmien daqs it-tarbija li kelli, daqs it-tifel u t-tifla tiegħi pereżempju, era waqt ikber huwa ħsieb sabiħ naħseb jiena. Interessanti wkoll. Ħafna ħsieb sabiħ. Mela, hawnhekk qed naraw qegħdin fi ġnien pjuttost antiki ġifieri matur. U anke s-siġar li għandna hawnhekk. Però meta wieħed jien naf għandu dar ġdida u għandu ġnien. Kif huwa l-aħjar mod jew x'tip ta' siġar għandu jagħmel fil-ġnien tiegħu? Importanti, importanti ġewwen li wieħed għandu joqgħod attent. Jew ħaġa x'tip ta' siġar jiżra. Sfortunatament għandna ħafna żbalja u Malta ġu anki ġu t-toroq tagħna, fis-sens bdejt it-toroq tagħna li tħawlu ċertu siġar jew viċin il-bina ħafna, pereżempju tħawlu pereżempju snin ilu, jew forsi dak iż-żmien ma kienx hemm bini kienu għeli jew mbagħad hemm sar il-bini, allura ġew ġuxuxin, jew forsi meta tħawlu ma kienux għamlu daqshekk ħsara, biex dik eżempju pereżempju għandna ħafna fikus hawn Malta, ħafna fikus nitida, hija pjanta b'saħħitha ħafna, pjanta tajba ħafna, imma tħawlu ħafna minnhom u forsi tħawlu jew biżmien għamlu ħsara fil-bini. Jiena rajt ħafna djar, anke ħafna djar privati, fejn daw tħawlu f'siġar, jixtruhom dak li jkun jixtriha siġra żgħira, jara sabiħa, jgħidu jew daħala ġewwa ġuddar, kien qed tmur, u batta faħħa barra dik kibret illum sar fiha zokk daqs minn hawn faċċata vordiri, u daw spiċċa kisritlu ħsara, id-djar qed jiċċaqalqu għaw fis-sens il-pedament qed jiċċaqlaq tal-ħitan. Nintaqgħu magħhom kuljum daw, jien kollu, u anke mhux siġar biss anke siġar tal-palm vordiri. Alla wieħed importanti li wieħed qabel ma jiżra siġra, għandu l-ewwel qed jara x'spazju għandu ġu ġnien tiegħu, jew ġu l-qalqa tiegħu, jew ġu l-parapet tiegħu. Għandu anki jara x'tip ta' siġra hi, għax meta jkun żgħir, ta' bħal kelb, meta jkun żgħir, kollox sabiħ, wans li jikbru, jekk ma kollox xaħat għamil bihom, jekk ħollok problema. Eżattament. Allora importanti li wieħed għandu joqgħod ħafna attent x'jagħmel u ma jagħmilx u fejn jiżraħħom dak tip ta' siġar. Eżattament. Naħseb l-aħjar isaqsi xaħat espert u xek. Għaliex mhux l-kemm taqbad u tiżra u tara fejn ħadpoġġu wkoll dawn is-siġar. Però biex forsi nitkellem fuq l-istess suġġett, djar antiki tajjeb isibu dawk is-siġar tipiċi, dejjem siġar tal-larinġ, tal-lumi. Illum il-mentalità mbidlet ċiftit minn Maltin u l-Awċin? Illum, ħaġa tajba wkoll. Qabel kien hawn kultura li l-ġonna, qabel ma kienx hawn kultura ta' ġonna Malta, kien hawn kultura ta' bidja. Mhux ma tfisix li ħażina, ta' ma jkunx ħażin. Kienet kultura ta' bidja u kultura ta' jiena niżra siġra ta' ċitru, l-arinġ, l-lumi biex nieħu xi ħaġa minnha. Jekk dejjem nħu xejn minnha, qabel kien hawn kultura, jekk jiena ġu l-ġinin tiegħi għandha xi ġra bħal dieta ħdejja ġakaranda, di ma nħu xejn minnha, għal mhix tajba xejn, laqbatu naqlaħħa, nagħmel l-arinġa, għax l-arinġa nħu xi ħaġa minnha. Mhix ħażina, imma mhix kultura tajba laqqas. Ma jfissirx li xejn ma toħu minnu huwa ħażin, qed tifhem? Biss qabel kien hawn il-kultura li wieħed jagħmel ġnien. Minn jien għandi l-ġnien żgħir nagħmel l-arinġa l-ummija, ħawħa, karfusa. Hija sabiħ, imma ma kienx hawn il-kultura ta' kif ta' battajt ta' ġnien, dak ma kienx ġnien, dak kien li biċċa ħamrija u ħawiltek. Illum il-kultura ta' ġnien għaw Malta daw l-aħħar snin inbidlet ħafna, nistgħu ngħidu li għandna ġonna sbieħ Malta u għandna biex niftaħru biser għandna biex niftaħru, għad għandna ħafna x'nimpruvjaw, ma għandna biex niftaħru, mhuwiex faċli li għaw Malta, nagħmilha ċara di, mhuwiex faċli li għaw Malta jkollok ġnien sabiħ, vordiri. Jiena ngħid. Ħalli ma reżuni. Fis-sens li aħna għandna l-klima tagħna ħarxa, qed tifhem? Jistgħu jiġu ħafna experts barranin li għandhom esperjenza li għamlu risbaħ ġonna, imma ta' meta biex għamlu lek ġnien hawn Malta jeħlu, vordiri. Għaliex għax kull pajjiż għandu t-teknika tiegħu vordiri, dan meta qed ngħid jiena. Biex jittik eżempju, jina forsi naf nizra il-ħxejjex, imma qatma għandi l-esperjenza, għandi l-iskola tal-limt jibżra ħxejjex, imma qatma għandi l-esperjenza li għandu bidwi xieħ fuqi, għandak għandu, dak għal-kem forsi ma jafx il-teknologija tal-lum, imma għandu l-esperjenza li għal-mitu natura li wiret minnat missiru, minnat innan mutija, minnat il-bidwi, u l-istessija aħna mitta ta' mil-ġnien,
احنا مالتا عنا كليما يشيني احنا نسابو جزيرة يو بلاطة في نفس البحر عنا همرية ملحة عنا الماء مش دقسك طيب عنا كليما هارشا رشتا البحر متى يكون المال تم ومش دقسك فاشلي الوهد يعمل جنين اما بالتعليم بالسبيس تاعنا بالسبالي تاعنا بالسبالي عملو حتى يخور بالسبالي عمل داك ينتلمت من فوقه وليخور امبروفيينا هفنا فوردي اتنا يلكينا ونفتحرنا ايطاليا هنا ومالتا كاباتشي نعملو نعملو جونا طيبين اما اتم هفنا لوك تاع امبروفمنت فوردي ومش كل حتى يفهم هذيك تتكون جو فيها باش انت تكون تاف مشيني اش افهمني اك ادينا هنا وك Esattamente. Se io, per esempio, c'è tanto gnin, tajeb, forse il dior tal-luma tanċa fordi għaw li għandhom ġonna gbar biex nejduwek. Sfortunatamente. Ġifiri, u jekk iddeċiddi biex jinnaf jizra, jħawel xi siġra. Ekku, importanti. Ta' siġar li jista' jagħmel biex importanti, importanti li wieħed għandu jqgħod attent. Jiena, per eżempju, dil-ġimgħa stess kelli tnejn minn nies differenti. Wieħed jqgħod fiċ-ċentru ta' Malta u l-oħor fuq naħa ta' fuq ta' Malta. Li għandhom ġisġrid kbar iż-żmiel tagħhom u jaqlawhom. Jaqlawhom għaliex ħajqalhom il-ħajt. Ġifieri mhux jaqlawhom. Għax dan meta tħawlu, tħawlu ġu pożżajr. Illum it-sok spiċċa fih ġispiedu u ġispiedu nofs fordiri. U daw qed jaqlawhom kullum kien. Daw spiċċaw tikusrom il-kunsur ta' dranaġġ, qed tibutawhom il-ħitan jew daħlu ġu l-arbu tad-dawl. Qed jagħmlu f'naħsara. F'naħsara. Allura importanti li wieħed. Għandu jissaqa siġ tibta siġaru. Per esempio, di siġar għanna ħadejna. Jgħu għadha mill-lisbaħ siġar, naħseb jina li tikber fil-Mediterran, hija l-ġakaranda. Tam il-fjuri viola, fatti għetna raw anki l-art kolla. Raw il-fjuri viola, kolla fjuri viola, ma kollu kien jgħati għaw minn fuq. Bħalissa mhuwiex żmien il-fjuri, imma xorta qed jagħmlu fjuri b'daqsxejn ta' barra minn żminhom. Ma tistax li titħawel, jekk aħna għandna parapet jew front garden ta' xar piedi kwadru u forsi ġiex filgħati ħamrija, ma sax inħawdu tibta siġra ġakaranda li titagħmel l-eruq. Li taqla kullum kien, qed tifhem bodad wieħed għandu jqgħod attent x'tip ta' siġar iżra mhux biss għax jaqalgħu il-parapet tudan anke hemm naħsara fil-pedament. Pereżempju kemm hawn ġbjar u ġibjuni tal-ilma jaħassa mkisrina u Malta u abbandonati għaliex għax daw jew forsi tħallu xi fikus dejhom jew tħallu xi eukaliptus u mbagħad daw spiċċaw abbandonati vordiri l-eruq daħlu ġu daw jaqsmu. Vordiri, s-naw biex jidu jitranġat, jidu flejes gbar, spejes gbar, jidu spejes gbar biex taqla s-sġra, xie bitek l-ok s-sġra matura, ġu pozzaj, biex da mux għalabat il-motur, iċċejso u t-sega, ġi taqla l-istamp, l-eruq taħħa, ġi taqla l-istamp taħħa, t-spicċa taqla l-madum, t-kisar parapet. Problemi gbar, u spejes gbar. U inti meta jkollok siġra bħal din li dik għandha 40 sena biex kibret hemm, titti sena 40 sena oħra biex tagħmel siġra oħra bħalha vordiri, għal importanti li wieħed jaqsam il-ġnien tiegħu. Issa mbagħad hemm oħra ġnien mingħajr siġar u mbagħad mhu ġnien huwa s-siġar li għamlu ġnien, imma għalhekk wieħed għandu ġewwen jaqsam l-art tiegħu. Jekk jien għandi ġnien kbir, għandi biċċart kbira jew għandi għala u inqassama. L-importanti li wieħed jaqsmu il-ġnien, ta' meta tmur tibni dar. Ma ta' baxxejt jisma jgħan di dil-art, naqbat nintella kif irrit, u batna kif għamel kmamar, inqassama, jgħan jisma għawġi jkuru tu, għawġi kama tal-banju, għawġi jissalot, għawġi importanti, u li s-sħagġi għu għal-ġnin, bitt inti għandek ġnin, landscape wise, bitt għanna ġnin aħna, jek jgħan di dar edha u ġnin jgħatek, ma nizrax is-sġar il-kbar u d-dim, biex jgħan għax minn ġuddar għanna s-sġar ma wicċu u ġninċi, għanzi, noħlo effett motiħor, għak jkolli ġnin zaħir, is-sġar il-kbar nitfaħu fuq naħa ta' wara, u dejjem ninżel minn mil-kbir għaż-żgħir. Biex jina id-depth field, il-font tal-ġnien, jina ħal jider, jettifem, jina għandi bieċa ġnien zaħir, jgħamdu għan jina għandi ġnien ta' 30 pit, 40 pit, per eżempju, ġnien zaħir, jina niprofa, noħol l-effett, inqasmu b-mod li ġnien minn ġuddar, minn ġud salot, jom minn toħx minn ġuddar tiegħi, mux nar, ġnien profa nuri ikbar mill-li, mux profa inċeknu mill-li, għalla emmek titħolli t-qassim kif għet għandu jqassmu, un bat, titħolli t-qassim xtib ta' siġar nuża, jek għandi ġnien zaħir, ma sax namel siġar li għamlu t-sok ta' tlet piedi, għadda ħaj spiċċaw, joħaj kisru li kullum kien, joħaj kisru il-tama ġembi, tifem, għalla importanti li jina nqassam tip ta' siġar, hemm tip ta' siġar u hemm tip ta' siġar. Mjek jina reġinin, per eżempju. Xti rakkomanda l-ġinon nazar biex nejdu għek? Ħafna, l ħagġi t-tkellem anke mal klijent, għajt isma jina l-ġinin nishtiq u dekorattiv, per eżempju. Biex tara klijent ċikun irrit, eżattament. Mejt mela jina marriċ namel siġar tal-frott, irrit namel siġar dekorattivi. Ma t-sipja l-klijent, ma jina ġinin hoppin ħaltu, per eżempju.
Jina per esempio nirrakomanda, aħna meta jkun ġinin kbar art kbira, aħna ġinin nqasmuh, nagħmlu per esempio biċċa bil-frott, biċċa bil-ħaxix, u l-oħra nagħmlu ġin dekorattiv. Għaliex għax inti il-ħajja tal-bniedem mhuwiex mis-siġar tal-frott x'ħajħu biss. Huwa rilassanti, kollok per esempio qegħdin nsew fuq il-ħaxix. Inti jekk jina qiegħed iddara u ġġata sabiħa bħallu m'għandna x'xemx, issa noħorx il-mejda, issa noħorx is-siġġiet, issa nikolok, issa nagħmel piknika, issa ngawdi l-familja hawnhekk. Jekk għandi xi ġrab ġiex l-arinġiet biss, nista' ngawdih xogħol ta' ġnien, mhux qed ingawdih kemm qed ingawda hawnhekk, għal importanti li wieħed ix-xogħol jitqassam, jaqasmu ħafna biex jiena ngħid isma' jiena mill-ġnien li għandi noħol l-atmos tiegħu. Issa għamel section għamel barbecue area, biċċa l-oħra nagħmla paved area. Jew decking area. Għalhekk importanti li ġnien għadu jitqassam. U mbagħad issib min jgħidlek isma' li lejna l-frott ma rridux għax jgħid ħafna ħin toqgħod bexxu u insettiċida li fl-istess ħin għandu raġun ukoll. Imgħinix ġnien dekorattiv, ġnien sabiħ bil-ħaxixek, bil-lon, bis-siġar, bil-fjuri, forti hemmhekk jidħlu x'tip, x'tip ta' tip tista' tagħmel. Eżattament. Eżattament. Jiġifieri importanti il-gosti tal-klient u xek tal-persuna u importanti li wieħed jieħu parir għaliex ma jridx imbagħad il-qudiem ikollu xi problemi li jistgħu problemi li d-dar tiegħu kif ukoll lid-djar tal-madwar u xek tal-ġirien. Problema oħra li qassemejn hija ġiet nofrasi issa huwa li tittara inti x'risorsi tal-ilmandek ukoll. Jekk jiena għandi għalqa kbira ġnien kbir u m'għandix ilma, jiena ma nistax ngħid ħanagħmel ġnien bil-lon pereżempju għax m'għandix ilma, jekk jiena għandi dar antika, ngħid semmi dar antika għax l-antiki kienu jaħsbu għall-ilma. Kull qabel kien tfiż mill-antik li kull dar ikollha riserva għal minn ta' 6 xhur ilma u 8 xhur ilma vuol diri hemmhekk iva, hemmhekk jiena għandi x-xamplata, lejn jiena nista' tisma' jiena nista' nagħmel lon hemmhekk, nista' nagħmel siġar jridu ħafna ilma, għaliex għax għandi x'intihom. Imma kiena. Illu madux jissib bjar fil-. Għadhom jissib bjar, għamlu bjar għamlu għom zar. Illum li ġara huwa li qabel kien jaqtaw il-ġebel fi żmien minn hemmhekk biex ibnu bih u bad flok jordmu jagħmlu bih. Illum anki kosti ta' finanzi biex forsi jifrankaw jew jagħmlu basement taħt id-dar m'għadhom jagħmlu bjar jew jagħmlu bjar żgħar. Wow, Malta meta kollok it-terpes, trid volum tal-ma, mhux ħażin. Issa jekk inti jekk jiena għandi ġnien żgħar, għandi bir żgħar. Aħna nirrakomandaw, ngħidu isma, evita dat tip ta' pjanti, jumma dat tip ta' pjanti ta' miex pereżempju lon, nagħmlu paved area, jew nagħmlu pereżempju bark, tifhem? Il-lon huwa sabiħ imma trid volum ta' ilma. Issa kien għandek risors ma tista' tġib l-ilma mhix problema, imma wieħed titqis kollox inutli tagħmel ġnien u mbagħad m'għandekx biex tmantnih, għax tkun qed taħli l-ħin taqta' qalbek anke ħela ta' flus ukoll, tifhem? Huwa importanti li wieħed jara x'hemm bżonn li jsir biex wieħed jimxi skont in-neċessità li għandu l-klient. Eżattament. U naħseb importanti li wieħed forsi ma jkunx ma jkollux esperjenza ta' ġnien, naħseb importanti li jibda ftit u xek mhux jagħmel ħafna f'daqqa ħalli li jara kif jista' jkompli. Malta għandna ħafna dilettanti, imma għataw ħafna xi sir nieħu insostni għadha ħafna xi sir u wieħed jitgħallem anke biżbalti. Jiena ngħidilkom tibżawx mill-iżbali, għax l-iżbali titgħallem, anke jien nagħmel iżbali, kont nagħmel iżbali vol diri. Dan huwa hobby. U hobby challenging kif qabad vol diri. U dab l-iżbali titgħallem tek innifsek. Dan il-ġnien inti tkun tabib tiegħek innifsek. Il-pjanti juruk meta huma bilgħaġġ, il-pjanti juruk meta għandhom bżejjed ilma vol diri. Memx regola. Jekk għandek ġnien inti fiċ-ċentru ta' Malta, għandek neċessità mod, jekk inti għandek ġnien nafli ħaddin li biex mulek estrem ieħor li qiegħed espost għall-elementi li ħalaq il-mulej kollha. Għandek neċessità mod ieħor. Għal inti tkun it-tabib tiegħek innifsek. Eżattament. Importanti li nippruvaw jekk forsi qatt minnkom qatt ma pprova jagħmel xi ħaġa fil-ġnien, importanti li wieħed jipprova u xek għax kif qed tgħid inti mill-esperjenza tagħha. Soddisfazzjon dak li tagħmlu inti. Ma tħalli ġib lajnuna qed tgħid. Imma llum kulħadd jaħdem, kulħadd għandu x-xogħol, kelma jagħta dekot jaħdem llum impenjat biex xogħol, imma llum ħafna servizzi tista' ssibhom minn kullum kien, tista' ġib xi ħadd jirranġalek il-ġnien jagħmlulek perfett u mbagħad hemmhekk tidħol iċ-challenging tal-klijent. Li jibqa' jieħu ħsieb u wara huwa importanti ħafna. Tiskanta meta ċertu xogħol tagħmlu bidejk inti kemm ir-riżultat huwa iktar sodisfaċenti. U naħseb tista' tassigura li l-telespetturi tagħna li huwa passatemp verament sabiħ. Ħafna sabiħ. Minn hawnhekk nalaq dan il-programm, grazzi Melo talli jogħġbok tkun magħna għal dan il-programm fil-ġnien ma' Melo. Daw kollha minnkom li tixtiequ tagħmlu xi domandi lil Melo tistgħu tagħmlu dan permezz tal-Facebook page tagħna.
Ringrazio gli sponsor del programma, ovviamente il Bessaha taħħom jittella dan il programma. Kif ukoll ringrazio il Fenicia Hotel li joġobhom sidduna biex inkunu nistgħu nwassulkom dan il programma minn hawnhekk. Kif ukoll lill-kamera person Paul li ovvjament intuh biċċa xogħol biex jiġbed xogħol verament sbieħ hawnhekk ġewwa dan il-ġnien. Jiena nagħmel appuntament magħkom għal programm ieħor fil-ġnien ma' mela u nfakkarkom li wara dan il-programm se nitlu fid-dinja sabiħa tal-annimali għal programm Madagaskar id-dinja tal-annimali. Nfakkarkom ukoll li dawk kollha minnkom li jagħmlu like fuq il-Facebook page tagħna tkunu tistgħu tipparteċipaw biex ikolkom ikla għal tnejn min-nies hawnhekk ġewwa il-Fenicia Hotel. Minn hawnhekk ma fadalli xejn ħlief insellmilkom u nagħmel appuntament magħkom għal programm ieħor fil-ġnien ma' mela. Dan il-programm ġie miġġub lilkom grazzi għal Derrick Garden Center u Blajnuna ta' Fenicia Hotel.